F'attività li ġiet organizzata mill-Aġenzija żgħażagħ li għandhom bejn 16 u 19-il sena setgħu jgħidu tagħhom fuq kwistjonijiet Ewropej. Iż-żgħażagħ ngħataw taħriġ kif ukoll ipparteċipaw f'kumitati u f'xogħol fi plenarja hekk kif iseħħ fil-Parlament Ewropew. Nigel Caruana, il-President ta' din l-edizzjoni, spjega kif fost is-suġġetti li ġew diskussi fid-diversi kumitati kien hemm l-integrazzjoni militari Ewropea, il-konkurrenza żagħżugħa għall-elezzjonijiet Ewropej, kif ukoll l-opportunitajiet indaqs għan-nisa fuq il-post tax-xogħol. Hawnhekk isir mudell tal-Unjoni Ewropea jinqasmu f'kumitati jgħallu idejat tagħhom ma tippreżentaw kollox f'Assembleja Ġenerali. Issa, minn hawnhekk ħajntgħażlu 4 delegati li ħajmorru jippreżentaw il-pajjiżhom fi Spanja. Din naħseb kienet l-ikbar turnout li kellna ta' żgħażagħ. Naħseb fattur importanti ta' dak kien l-interess mill-vot 16 li ġie mqajjem dal-aħħar. Naħseb il-vot 16 jisu instiga iktar iżdaw iż-żgħażagħ jagħtu każ x'inhu jiġri madwarhom. Naħseb li iktar bdew jindunaw x'qed jiġri fl-Unjoni Ewropea. Isabel Mallija mill-Aġenzija Żgħażagħ spjegat kif iż-żgħażagħ qed jifhmu aħjar kif jaħdem il-Parlament Ewropew, speċjalment għall-elezzjonijiet li ħajsiru s-sena li ġejja li fihom għall-ewwel darba jistgħu jivvutaw żgħażagħ ta' 16-il sena. L-ewwel qed aħna bħala dawk li nimplementaw il-politika nazzjonali taż-żgħażagħ huwa dmir tagħna li nipprovdu spazji għaż-żgħażagħ u kif ukoll biex inħeġġuhom biex ikunu ċittadini attivi. Ovvjament dan il-programm jagħmel proprju hekk. Irridu niftakru wkoll li issa kif għadda il-vot 16, allura għalkemm din hija simulazzjoni hija fil-verità preparazzjoni għaż-żgħażagħ li dalwaqt se jivvutaw Marzu li ġej dawk kollha li għandhom minn 16-il sena l fuq. Is-sena li ġejja din l-edizzjoni internazzjonali ħasseħ ukoll f'pajjiżna, hekk kif Malta ġiet magħżula biex tospeta numru kbir ta' żgħażagħ minn diversi pajjiżi, kif ukoll torganizza dan l-avveniment tant prestiġjuż b'mod internazzjonali.